L-Assoċjazzjoni tat-Tobba tal-Familja Privati qalet li l-fatt li mill-ewwel ta' Settembru it-tobba se jkollhom aktar aċċess għal firxa usa ta' testijiet se jgħin li t-tobba jinvestigaw, jagħmlu dijanjosi u jsegwu lil pazjenti fil-komunità b'aktar effiċjenza. Żiedet li l-miżura tista' tiffaċilita u ssegwi aħjar pazjenti li jkunu ħarġu mill-isptar Mater Dei. Qalet li bit-twessih ta' dawn l-investigazzjonijiet il-miżura tista' mhux biss tnaqqas riferimenti bla bżonn lejn l-emerġenza u servizzi speċjalizzati, iżda fuq kollox tnaqqas il-pressjoni minn fuq l-isptar u l-pazjenti jingħataw l-aqwa kura possibbli. Tabib tal-familja b'esperjenza ta' aktar minn 25 sena, Dr. Jason Bonici, qal il-TVM News li dan l-iżvilupp se jwassal għal inqas dbatija għal pazjenti li ġieli għall-istess każ ikollhom jirrikorru lejn l-isptar għal 4 darbiet. Allura daw it-testijiet li qabel il-pazjent kien imur ġo klinika privata u jħallas għalihom, jew nkella kif qed inti kien imur Mater Dei mela kun raħi tabib tal-familja għall-istess ħaġa. Maru mbagħad għand il-konsulent Mater Dei għall-istess ħaġa. Il-konsulent bagħtu jagħmel it-testijiet tad-demm ġewwa Mater Dei jew ġewwa l-Poliklinik u l-istess konsulent jerġa' jaraħ bir-riżultati. Meta huma 1, 2, 3, 4 visti għall-istess ħaġa. Hekk il-pazjent, grazzi għal din l-inizjattiva ta' din il-leġislatura, ħajjiġi darba għand it-tabib tal-familja li bagħtu għand it-testijiet tad-demm u jiġi ritorna lura bir-riżultati. Dr. Bonici qal li mill-lat professjonali it-tobba kuntenti għaliex il-bidla ilha ma ssir mis-sena 2007. Professjonalment fisser bħala ċittadin fisser li l-gvern qed jisma' dak li nixtieq biex jien nkun nista' jew it-tobba tal-familja nkun nistgħu naħdmu aħjar. Professjonalment ikun ifisser li nista' nagħmel iktar u aħjar għal pazjent li jkun qiegħed qudiemi. Il-Ministeru tas-Saħħa kien spjega li ż-żieda fl-aċċess tat-tobba tal-familja privati se ssir f'fażijiet. Fl-ewwel fażi t-tobba se jkunu jistgħu jitolbu testijiet marbuta fost l-oħrajn mas-saħħa tal-għadam, il-livelli tal-vitamini u l-minerali, is-sistema diġestiva, l-infezzjonijiet u l-infjammazzjoni. Il-lista tinkludi wkoll testijiet li jgħinu fil-valutazzjoni ta' problemi tal-qalb u ta' sinjali bikrin ta' diffikultajiet fil-kliwi. Se jkunu jistgħu jiġu monitorjati wkoll pazjenti li jkunu ilhom jieħdu mediċini għall-epilessija, kondizzjonijiet tal-qalb jew problemi ta' saħħa mentali. L-ostetriċi u l-ġinekologi fil-privat se jkunu jistgħu jitolbu aktar testijiet ta' rutina marbuta ma' tqala, fosthom testijiet tal-grupp tad-demm, tal-immunità, rubella u l-ġidri rieħ kif ukoll testijiet għal ċerti infezzjonijiet. Se jkunu disponibbli wkoll eżamijiet bl-ultrasound taż-żaq u l-pelvi, tal-kliwi u l-bużżieqa tal-awrina, tat-tiroide u ta' boċċi jew nefħiet taħt il-ġilda. It-talbiet tal-appuntamenti u r-riżultati se jgħaddu elettronikament permezz ta' MyHealth.